Ma jena, pers li Robert minn dajem il-kanzunetta dajem ħassejt. Xem affarijiet, moħbijin, li forsi ma t-għalix kasom. Jena ħadam lanċa ġeja uħra sejra, minn ma jgħadix. Dikku kol kienet mafja, ta' fuq xie kanzunetta taljana, u għek. Sewa, Emmu minn kitib għadi. Lanċa ġeja għara sejra. Uħra. Armando Orso kitib għadi. Għadi għedlek lanċa ġeja għara sejra. Taslim ma samxet. Il-kaptan bil-pipa fallu. Issa il-pipa kienet tissimbolizza dak iż-żmien. Riedem tħassib. Mux per eżempju ta' sigarru li jkun aktar x'kienet. Kull kelma kien fija sinifikat, anka l-pipa kienet tirrid mandat, dak ismi kien hemm filosfu Franċiż, Sart, li kien ibejb il-pipa, u kienet simbolu ta' wieħed ħassib. Allura Armando Orso għalinna jidderieġi l-bastiment. Issa l-kelma jidderieġi lill-direttur ara kemm hu lih glorifikaħ lill-bastiment. Issa dana il-lanċa kienet isor. Imma jiena nibda ngħid, jien glorifikaħ, abbat jgħidlek il-bastiment, il-kelma bastiment mhux lanċa, rafterji il-bastiment, dak il-bastiment jista' iseħħ kull tip ta' lanċa biex li titax biċċa tal-baħar, imma għamel dan it-tol sarkastiku li jidderieġi l-bastiment, ma qalx lanċa ġewwa minn taslim għal-marsa mxett il-kaptan bil-pipa fħalqu u 3 soldi huwa l-biljett li tkallu rima perfetta, jew inkella mal-kafe ieħor li żedd, jew inkella jisraq ħarsa l-endublet, l-bastiment, hemmhekk uża l-assonanza, jiġifieri xi ħaġa li ma taqbilx eżatta, imma l-punt tiegħu ħareġ b'saħħtu jekk aħna qegħdin inqablu kif bniedem jista' jaħrab ir-rima klixe li għalilna Trevor u jmur anka f'xi ħaġa li ma taqbilx fl-assonanza, tifna tifsira differenti. Alfred Mendor. Dak ukoll kellu l-pipa. Il-Maltin stessa. Anzi, jien niftakar u jidderieġi l-interdet. Li qed tgħid inti fit-tieni stanza kissera għax nasu ħażin. Imma mbagħad għandek hemmhekk għandek xi ħaġa oħra. Id-dark humor tagħha meta aħna nagħmlu l-prosodija ta' melodija mal-kliem, il-kliem li naqbad mal-mużika li tieni kompożitur u nisma' l-akkordi tagħha, jekk qed nisma' ċertu chords naf minor sixth melu fil-mużika dak ċert dikka jerħa joħduni mod ieħor. Imma jekk jiena ngħid sewwa f'nofs ta' baħar, il-kaptan ħassan tkanta melodija maġġori b'dik iċ-ċajta u li joħroġ ħassu ħażin. Dik hija dark humor qed titħak b'xi ħadd ħassu ħażin. Ma kellux fil-nidur jgħadar hemmhekk għalija jien dawn ġifieri dejjem taħsibha li ma fiha xejn. Imma hu l-kaptan irid veru jkissru. Issa kaptan għandu responsabiltajiet tiegħu, għandu l-ekwipaġġ u l-passiġġieri. Irid jieħu ħsieb li dawn iwassalhom il-ħal oħra, jibża li jaqbad xi ċima fil-baħar. Irid ikun jaf fejn ħajmexxi li ma jmux ixib xi skor. Imma dan irid waqgħu għaġġajn, dark humor. Dinha imbagħad x'jagħmel fl-aħħar. Jiġifieri kanta waqt qed iħassu ħażin, immaġina xi ħadd ħassu ħażin, ħassu ħażin, dark humor. Imma x'jagħmel id-deħtrijoh? Kemm huwa twajjeb, kemm għaqlu twajjeb għamlu bravu, għamillu karta. Għamillu karta ta' xjuħ. Jekk hawn tliet walijiet f'Malta, kordin, witinċita u ta' xjuħ.
Ġifieri dawk il-ghettori, u dan għamillu karta ta' xuħ l-iktar ħaġa kienet kera f'dak iż-żmien tal-50s li tista' timmaġina bniedem titfgħu hemm laqx b'sentenza. Il-makjetta Maltija ġifieri tista' tkun tismaħħa u ma tagħtix kasa. U tista' minn ħaġa żgħira toqgħod tiflija u tara x'issejf affarijiet. Illum il-ġurnata għandna ħafna diversità u inklużjoni. Wow, ħafna minn jitanka dan iż-żgħażagħ ma' Manuel qegħdin jesperimentaw u biru bħali tajjeb li nitgħallem minnhom. Ħalli niskopru xi affarijiet ġodda aħna nikbu l-kanzunetti. Grazzi ħafna. Grazzi.